F'din ix-xena jidhru xi turisti li qegħdin iżuru l-belt qadima tal-Imdina. Dawn in-nies mhumiex Maltin, huma barranin. Jissejħu turisti. It-turisti mela huma dawk il-barranin li jżuru l-Gżejjer Maltin l-aktar biex jagħmlu xi btala. Jattendu xi konferenza jew ġieli anke biex jattendu korsijiet fl-università jew jitalmu l-Ingliż. Fil-Gżejjer Maltin jiġu turisti minn madwar id-dinja kollha, iżda l-aktar mill-Ewropa, minn pajjiżi bħal l-Ingilterra, il-Ġermanja u Franza. Jiġu wkoll mill-Amerika, mill-Ġappun, miċ-Ċina u minn pajjiżi oħra. Għalfejn jiġu dawn it-turisti kollha f'Malta? Turista Ġermaniż għalfejn jiġi għat-tabtala f'Malta, meta l-Ġermanja pajjiżu huwa daqshekk kbir, sabiħ u sinjur. F'din ix-xandiera se nagħtu ħarsa lejn it-turiżmu. Se naraw xi ħajjar lil bosta turisti biex jiġu jżuru l-Gżejjer Maltin. Naraw ukoll għaliex it-turiżmu huwa importanti ħafna għalina il-Maltin. Fl-aħħar nett naraw x'nistgħu nagħmlu aħna lkoll biex insaħħu din l-industrija tat-turiżmu. M'hemmx dubju li l-klima ta' Malta tgħin ħafna sabiex eluf ta' turisti jiġu jqattaw xi btala hawnhekk. Pereżempju, fil-bidu ta' Diċembru tas-sena 2012 tħabbar mill-istazzjonijiet tat-television illi ġewwa ir-Renju Unit, jiġifieri l-Ingilterra, l-Irlanda ta' fuq, Wales u l-Iskozja, għal-miliet kien ser jagħmel ħafna ksieħ. Ir-riżultat kien li mijiet ta' nies qabdu u bbukkjaw btala ta' ftit jiem fil-Gżejjer Maltin għall-festi tal-miliet. Dawn żgur ma ddispjaċihomx għax il-jiem bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena tal-2012 kienu tassew jiem ta' bnazzi kbir. L-istorja tagħna, storja ta' poplu qalbini li jgħix fuq gżira żgħira f'nofs il-Baħar Mediterran, issaħħar lil bosta turisti. Dawn huma t-tempji preistoriċi tal-Ġgantija. Dawn it-tempji imbnew rib ix-xahar Għawdex u nbnew ħafna żmien qabel il-piramidi tal-Eġittu. Insemmu wkoll it-tempji ta' Ħaġar-Qim, l-Imnajdra u Ħaltarxin. Insemmu l-Ipoġew ta' Ħal Saflieni, id-Domus Romana tar-Rabat. Insemmu il-wirt li ħallewna il-Kavallieri hawn Malta. Fil-Belt Valletta biss insibu il-Bereċ, il-Knisja Konventwali ta' San Ġwan bil-pittura tal-Caravaggio fl-oratorju tal-istess Knisja. Il-Palazz Maġisterjali u bosta bini ieħor. Dawn is-siti storiċi jiġbdu lejhom eluf ta' turisti kull sena. Liema taħsbu li huma s-siti storiċi l-aktar popolari mat-turisti li jiġu Malta? Jekk nieħdu is-sena 2009 bħala eżempju, insibu dawn il-figuri. L-aktar popolari kienu t-tempji tal-Ġgantija f'Għawdex li żaruhom mal-180,000 persuna. Imbagħad insibu l-kmamar statali tal-Palazz tal-President fejn marru iktar minn 133,000 persuna. Fit-tielet post insibu Ħaġar-Qim u l-Imnajdra madwar 114,000 viżitatur. Jekk Malta hawn veduta ferm sabiħa, la dubju hija l-bajja tal-Melliħa. It-turisti jiġu Malta wkoll biex jistrieħu u jiddevertu. Fis-sajf ifittxu l-baħar sabiħ u ikħal li għandna. Postijiet popolari ma' turisti huma l-Bajja tal-Adira qrib il-Mellieħa u l-Blue Lagoon ta' Kemmuna. Hawnhekk naraw l-importanza li l-baħar ta' madwarna
inżommuh nadif u tajjeb għall-hawn. hija l-bajja Il-baħar sabiħ li dawarna huwa attrazzjoni speċjali wkoll għal dawk li jħobbu jipprattikaw l-isports li għandhom x'jaqsmu mal-baħar. Bħal pereżempju scuba diving, windsurfing, l-iski fuq l-ilma u l-burdjar. Turi il-malsin imkabrin din il-bajja ta' Meta jkunu Malta fis-sajf, it-turisti jħobbu jgawdu magħna il-festi li niċċelebraw fil-bliet u fl-irħula tagħna. Jogħġbuhom il-marċijiet u l-programmi mużikali tal-banet tagħna, l-armar tat-toroq u l-knejjes tagħna, kif ukoll in-nar tal-art u tal-ajru. Dan l-aħħar ukoll, bosta turisti bdew jiġu minn Sqallija bil-baħar biex jiffesteġġjaw it-tmiem tas-sena magħna. Il-festi tal-aħħar tas-sena jilħqu il-qofol tagħhom fi Pjazza San Ġorġ il-Belt u fuq il-fosos tal-Furjana. Wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd. Il-karnival li niċċelebraw qabel jibda r-Randan ukoll iħajjar bosta turisti biex jiġu Malta. Fil-karnival, it-turisti jidħlu l-belt biex jaraw il-karrijiet armati, il-maskri grotteski, il-maskarati u sfin tal-kumpaniji tal-karnival. Bosta żgħażagħ barranin qegħdin jiġu għal perjodi osra, speċjalment fis-sajf, biex jitgħallmu l-Ingliż. F'Malta fetħu diversi skejjel biex jgħallmu l-Ingliż lil dawn l-istudenti. Aħna l-Maltin fl-iskejjel tagħna nibdew nitgħallmu l-Ingliż minn meta nkunu żgħar. Dan huwa vantaġġ kbir li għandu pajjiżna u għalhekk jeħtieġ nibżgħu għalih. Meta jiġu Malta, it-turisti jħobbu jinnutaw il-ġebla Maltija li nużaw fil-bini ta' djarna. L-artiġjanat fil-faċċati u fil-galleriji tal-ġebel u x-xogħol fl-injam. Huma jammiraw ukoll is-sena tal-Maltin fix-xogħol fid-deb, il-fidda u l-bitzilla. Dawn kollha jinħadmu b'sena kbira bl-idejn u bosta turisti jixtru souvenirs sbieħ biex jaħduhom magħhom meta jmorru lura f'pajjiżhom. Waqt il-btajjel tagħhom f'Malta, it-turisti iħobbu postijiet ċentrali. Postijiet minn fejn ikunu jistgħu jivvjaġġaw bla tbatija bit-trasport pubbliku. Għalhekk, bosta jfittxu lukandi u flettijiet lejn il-Belt Valletta, Taslima, San Ġiljan u Buġibba. F'Għawdex insibu Marsalforn u Xlendi bħala postijiet popolari ħafna mat-turisti. Il-pajjiżi kollha jippruvaw jiġbdu kemm jista' jkun turisti lejn pajjiżhom. Għaliex? It-turisti jħallu ħafna qlieħ ta' flus fil-but. Huma jħallsu biex joqogħdu fil-lukandi jew fil-flettijiet self-catering. Jixtru xieklu, jixtru souvenirs. Iħallsu biex jidħlu jaraw postijiet interessanti bħat-tempji megalitiċi li poġġew taħal Saflini u l-Armerija. Jikru xi karozzin jew taxi. Iħallsu biex jużaw it-trasport pubbliku. Insomma, f'kelma waħda, ma' turisti jaħdmu ħafna Maltin u Għawċin. Kien għalhekk li l-Gvern Malti waqqaf l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu biex din tipprova dejjem iġġib lill-industrija tat-turiżmu il qudiem. Bosta Maltin u Għawċin jagħmlu xogħlijiet li għandhom x'jaqsmu mat-turisti. Insemmu il-gwidi li jispjegaw lit-turisti dwar dak li jkunu qegħdin jaraw. Il-waiters u l-kokijiet li jaħdmu fil-lukandi u ristoranti. Il-maids li jnatfu l-kmamar. Insemmu x-xufiera tal-coaches, tal-karozzi tal-linja u tat-taxis. Sidien ta' ħwienet ta' souvenirs. Ħaddiema fl-ajruport u fil-port mal-cruise liners. Il-biċċa kbira ta' turisti jiġu Malta bl-ajru. Il-kumpanija tal-ajru ta' Malta hija l-Air Malta. Imma nsibu bosta linji tal-ajru oħra li operaw titrijiet minn u lejn Malta. In-numru ta' dawk li jiġu fuq xi cruise liner qed jiżdied kull sena. Dawn il-vapuri jidħlu fil-port il-kbin. Ħafna drabi dawk li jiġu bil-cruise liners idumu biss ġurnata.
mentri dawk it-turisti li jiġu bl-ajruplan idumu bejn ġimgħa u 15 il-ġurnata. Hawnhekk ta' min isemmi l-Istitut għall-Istudji Turistiċi. Din iskola li fija jattendu studenti li jixtiequ jagħmlu karriera fit-turiżmu. Hawn isiru korsijiet għal waiters, maids u koki. L-istudenti jistgħu wkoll jitalmu diversi lingwi barranin. Jagħmlu wkoll korsijiet għal gwidi biex hekk ikunu jistgħu imexxu tours għat-turisti. Ħarsu sew lejn din iċ-ċart. Fil-Gżejjer Maltin joqogħdu madwar 400,000 ruħ. F'dawn l-aħħar snin qegħdin jiġu Malta madwar 1,300,000 ruħ kull sena. Dan ifisser li għal kull persuna Maltija li toqgħod f'Malta jew Għawdex, kull sena jiġu xi 3 turisti oħra. Naturalment, bosta turisti jiġu għal ftit jiem. Imma mill-ewwel wieħed jinduna li biex it-turisti jkunu komdi għaw Malta, irridu aktar dawl elettriku, aktar ilma, aktar toroq, lukandi u djar fejn ilqawhom. Dan kollu jitlob għaqal minn għandna biex ma nagħmlux pressjonijiet żejda fuq l-ambjent tagħna li diġà huwa mafus ħafna. Aktar ma jiġu turisti, aktar jaqbel lilna l-kull. Allura tajjeb li meta nittrattaw ma' turisti nagħmlu hekk bl-ikbar korteżija possibbli. Għandna nimxu magħhom bl-ikbar edukazzjoni. Tajjeb li nżommu pajjiżna u l-baħar ta' madwarna notfa. Tajjeb li nibżaw għad-dera sabiħa ta' pajjiżna. Meta il-postijiet storiċi imorrulna lura jew tiġrilhom ħsara, tajjeb li nirrestawrawhom u nirranġawhom. Ma ninsewx li meta t-turisti joħorġu kuntenti, dawn se jmorru lura pajjiżhom u jħajru bosta turisti oħra biex jiġu Malta. Nistgħu ngħidu li f'dawn l-aħħar 50 sena it-turiżmu ġabna f'kuntatt ma' kulturi u drawwiet barranin. Il-pajjiż allura llum sar aktar modern. Tajjeb nispiċċaw din ix-xandira billi nagħmlu appell biex dawk l-affarijiet sbieħ u tajbin li jiffurmaw l-identità tagħna nibżgħu għalihom. Huma proprju dawn l-iktar affarijiet li jħobbu jaraw it-turisti barranin meta jiġu jqattaw il-btajjel tagħhom fil-Gżejjer Maltin.